Fl-2022 in-numru ta' negozji reġistrati fir-Reġistru tan-Negozji f'pajjiżna kienu 136,183. Ħareġ b'dawn iċ-ċifri l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li nnota żieda ta' 1.2% fuq sena ta' qabel. Dan minkejja li fl-istess sena f'pajjiżna kienu għadhom fis-seħħ restrizzjonijiet brabta mal-pandemija. Dawk li jinvolvu l-beħ bil-grossa bl-imnut ammontaw għal 13.8% tan-negozji reġistrati, dan fil-waqt li dawk li jinvolvu attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi ammontaw għal 13.3%. Dawk in-negozji b'attivitajiet finanzjarji u tas-sigurazzjoni ammontaw għal 12.6%, fil-waqt li dawk ta' servizzi amministrattivi u ta' sapport ammontaw għal kważi 8%. Il-maġġoranza assoluta tan-negozji kollha, jiġifieri aktar minn 97%, kienu meqjusa żgħar ħafna jew mikro, dawn iħadmu bejn 0 u 9 persuni. Intant negozji żgħar li jħadmu bejn 10 u 49 persuna u dawk medji li jħadmu bejn 50 u 249 ħaddiem ammontaw għal 2.2% u 0.4% rispettivament. In-negozji l-kbar li jħadmu aktar minn 250 persuna ammontaw għal 0.1%. In-negozji meqjusa mikro raw żieda ta' 1% meta mqabbel ma' sena ta' qabel, fil-waqt li dawk żgħar żdiedu b'188 negozju jew kważi 7%. Ir-reġistrazzjonijiet ġodda fl-2022 ammontaw għal kważi 10,300, fil-waqt li dawk li ddereġistraw ruhom ammontaw għal ftit aktar minn 6,500.